90% tan-negozji rrappurtaw tnaqqis qawwi fil-beħ tagħhom waqt l-imxija tal-COVID-19 f'pajjiżna meta mqabbel mal-istess żmien is-sena li għaddiet. Dan joħroġ minn stħarriġ ikkummissjonat mill-Kamra tal-Intrapriżi Żaru Medji li sar fost il-membri tagħha fl-aħħar ta' Ġunju, ġimagħtej wara li l-Gvern ħabbar l-aħħar set ta' miżuri. Terz minn dawn in-negozji rrappurtaw li l-beħ naqsilhom bin-nofs, filwaqt li terz ieħor irrappurtaw tnaqqis saħansitra ta' 90% meta mqabbel mal-istess żmien tas-sena li għaddiet. Il-parti kbira ta' din l-aħħar kategorija huma negozji mill-Belt Valletta li ntlaqtu l-aktar mill-għeluq tal-fruntieri u l-ħaddiema li normalment jiffrekwentaw il-Belt u li kienu qed jaħdmu mid-djar tagħhom. F'konferenza tal-aħbarijiet li fihom ħabbru r-riżultati ta' dan l-istħarriġ, il-President tal-Kamra Paula Bela flimkien mal-Viċi President Marcel Mizzi u l-Kap Eżekuttiv Abigail Mamo esprimew l-inkwiet tagħhom li 70% ta' dawk li kienu intervistati jaħsbu li mhux se jwasslu sa sena oħra. Mistoqsija dwar x'inhu l-aktar li qed jinkwithom, 79% ta' dawk li wieġbu qalu li n-nuqqas ta' beħ, 70% l-inċertezza b'mod ġenerali u 57% il-pagi tal-impjegati. 33% il-kontijiet ta' dawlu l-ilma u 31% il-ħlas tal-kera. L-istħarriġ juri li minkejja tnaqqis qawwi fil-beħ 66% tan-negozji ma tawx sensi. Madankollu Paula Bela qal li s-sitwazzjoni taf tinbidel f'Settembru u ħeġġeġ lill-Gvern biex jikkonsidra li jkompli bil-miżura tal-wage supplement lil minn Settembru u tinżamm sakemm it-turiżmu jirpilja. Iżda fil-waqt li l-wage supplement temporanjament żammet milli jkun hemm sensji tal-massa, il-miżura tal-kirjiet jidher ċar li mhix biżżejjed. Kważi nofs in-negozji intervistati jaħdmu minn proprjetà mikrija u 62% ta' dawn in-negozji iħallsu bejn 2000 u 5000 euro fix-xahar. 46% ta' dawk li wieġbu qalu li s-sidin tal-kirjiet ma għenu xejn waqt iż-żmien tal-Covid, 18% posponew il-kera għal data oħra u 20% offrew tnaqqis fil-kera. Il-miżura ta' qotja ta' darba sa' massimu ta' 2500 euro lil dawk in-negozji jikkwalifikaw mhix effettiva. Il-Kamra tal-SMI se tiżomma l-proposta li kienet għamlet li l-Gvern jaħfer it-taxxa ta' 15% fuq dħul mill-kirjiet, diment li dak li franka sit il-kera f'taxxa ikun moddi lin-negozji li qed jikru.